l-ħajti f'kura kont imlitni bit-tama u kuraġġ meta tiegħi stess kont ostaġġ l-winta ħaddawlu li-triq fl-aħħar wasluni fejn nixtieq. Fjamma li tfeċ mis-biljum u fil-għaxija tajb wara l-irdum. Fjamma li fis-sabra tal-lejl qalbi mill-ġdid tixel għal darba tnejn. Fjamma tibqa' tnejn f'kuwa f'kull ħin. Fjamma li kebset l-imħabba u ma żmien waqfet it-trabba. Spiċċat kibret fuċi ġannara u dak li kien issa sar. L-winta ħaddawlu li-triq fl-aħħar wasluni fejn nixtieq. Fjamma li tfeċ mis-biljum u fil-għaxija tajb wara l-irdum. Fjamma li fis-sabra tal-lejl qalbi mill-ġdid tixel għal darba tnejn. Fjamma tibqa' bħal fajti mitlam fil-ċittaw u skur apprezzajt x'għanilqaw. Verament kien ixxieq sonfir nistqar li qatt jinħan issir. Fjamma li tfeċ mis-biljum